L-istruttura ta' 5 solari u nofs magħmula minn 5 tunnellati ta' ċikkolata Belġjana hija l-isfida li qed jiffaċċja bħalissa Andrew Farrugia fl-Istitut tal-Istudji Turistiċi Pembroke. Farrugia fisser li l-istruttura se tkun mudell tal-ogħla torri fid-dinja Burj Khalifa li jinsab f'Dubai. Dan it-torri għandu l-fuq minn 180 solar jew 828 metru għoli. Huwa ppjanat li din l-istruttura taċ-ċikkolata se tinħadem fi żmien 8 ġimgħat. Fil-fatt il-kontingent Malti taħt it-tmexxija ta' Andrew Farrugia se jitla' Dubai f'Diċembru li ġej fejn imbagħad fi frar tiġi eżaminata mill-ġudikatura ta' Guinness World Record fid-Dubai Shopping Mall li hu l-ikbar shopping mall fid-dinja. Jiena xtaqt li par rekord liħor flok nagħmel l-itwal nagħmel l-ogħla struttura fid-dinja. Wara li għamilt riċerka sibt li l-Burj Khalifa ġewwa Dubai hija l-ogħla struttura u ddeċidejt li nagħmel replika tagħha mudell tagħha. L-istruttura oriġinali hija 180 solar, eżempju żgħir id-doppju tal-Empire State Building. L-istruttura li ħanagħmel jiena biċ-ċikkolata ħatkun għolja 5 solari u nofs. Kollha miċ-ċikkolata. Ix-xogħol huwa elaborat u jieħu ħafna mill-ħin personali ta' Farrugia li jiġi mejjun minn Hugh David li jgħinu mhux biss b'mod prattiku imma jagħtih ukoll l-appoġġ morali li jeħtieġ għal sfida bħal din. Iċ-ċikkolata tiġi maħlula u wara tinħadem fi strixxi biex bekk l-iskultura ssir skont id-diżin tal-pjanta ta' Burj Khalifa li jagħmel Farrugia stess. Dan mhux l-ewwel xogħol li wettaq Farrugia. Fil-fatt huwa diġà kiser ir-rekord dinji tal-itwal mudell magħmul totalment biċ-ċikkolata f'Novembru li għadda. Din ġiet eżebita fil-Belgian Chocolate Week fl-istazzjon tal-ferrovija ta' Brussell fejn hemmhekk ġiet eżaminata mir-rappreżentanti tal-Guinness Book of Records. Kif ġara l-aħħar darba għal rekord li għamilt il-Belġium is-sena l-oħra, il-Guinness ikollhom 3 ġudikanti fejn wieħed qiegħed jivverifika li hija magħmula minn ċokolata biss, ieħor ikun qiegħed jiċċekkja li ma fiha l-ebda struttura u dana jagħmlu billi jaqbad ħadida jisaħħana u jitaqaba fejn jidirlu. U l-ieħor ukoll jiċċekkja l-oli, jiġifieri jkun hemm jew perit jew hekk illi jkun qed jiċċekkja l-oli tagħha. Farrugia ġie mistieden f'Pariġi mill-uffiċjali tal-Mużew taċ-Ċikkolata u xahar id-dieħel ser imur Oman biex jagħmel skultura oħra waqt fiera hemmhekk.